Il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat għandu juhumijiet ta' eluf ta' euro minn The Times. Il-moment batet numru ta' mistoqsijiet lil Michael Rizzo li hu direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers, il-kumpanija li fija tinkorpora l-gazzetti u l-website ta' The Times of Malta u The Sunday Times. Madankollu għażil li ma jwiġibx għal mistoqsijiet dwar ir-relazzjoni tiegħu ma' Adrian Hillman li kien imexxi Times qablu, kif ukoll ma' Keith Schembri, il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat li nqabad b'kumpaniji segreti fil-Panama. Għal ta' mistoqsijiet tal-mument Michael Rizzo wieġeb biss li ma jistax jiddiskuti materji kummerċjali jew interni. Keith Schembri huwa sit tal-kumpanija Casco li għandha tieħu flejjes kbar minn Allied Newspapers għal volumi kbar ta' karta li tixtri biex tistampa l-ġurnal The Times of Malta kif ukoll gazzetti oħra Maltin li jużaw is-servizzi tagħha. Schembri sar qrib ħafna da The Times wara li kellu jieħu dawn il-100 ta' eluf ta' euro mill-istess Times. Fi żmien li Adrian Hillman kien imexxi l-Allied Newspapers, il-ġurnali The Times of Malta kif ukoll The Sunday Times of Malta kienu jattakkaw lill-gvern ta' Lorenz Gonzi bla skruplu. Fost il-mistoqsijiet li għażel ma jweġibx Michael Rizzo tlabnieh jispjega li The Times of Malta għadha tkun stampata fuq karta mixtrija minant il-kumpanija ta' Keith Schembri li nqabad implikat fl-iskandlu tal-Panama Papers.